L-iskema tal-beħ ta' ċittadinanza għandha tiġi irtirata għax ir-reputazzjoni ta' Malta tinsab f'livell baxx ħafna. Sostna dan iċ-chairperson tal-Alternativa Demokratika Arnold Cassola waqt diskussjoni fuq l-istazzjon tar-radju RTK li kellu wkoll bħala mistednin lill-Europarlamentari Roberta Metsola u deputat Laburista Deborah Schembri. Cassola qal li l-ħasra li bl-aġir tal-Prim Ministru Joseph Muscat waħdu weħel il-pajjiż kollu. U aħna kieku ma jkun l-ebda problema kieku l-Parlament Ewropew ikkundanna lill Prim Ministru Malti għaliex huwa inkompetenti, irresponsabbli, insensittiv, dik mhux problema għax hekk hu. Imma li miegħu jeħel il-poplu Malti kollu u r-reputazzjoni ta' Malta, meta sfortunatament jibqa' jwebbes rasu u jgħid li dina ma tolqotx, ma timpinġix fuq iċ-ċittadinanza Ewropea, qed jagħmel żball. Matul il-programm Cassola sejja biex isir referendum fuq l-iskema ta' ċittadinanza, suġġeriment li ntlaqa b'daħ mid-deputata Laburista Deborah Schembri. Deborah Schembri li fl-2011 kienet fuq quddiem fil-kampanja ta' referendum dwar id-divorzju qalet li l-idea ta' referendum hi waħda pwerili. Naħseb is-Sinjur għandu raġun jistaqsi, isma' intom kif tafu li l-Maltin, il-maġġoranza tal-Maltin huma kontra, għandu raġun. Naħseb li soluzzjoni faċli ħafna fil-24 ta' Mejju għandna l-elezzjoni Ewropej, ejja nagħmlu referendum dik id-dar ukoll biex insaqsu lil Maltin jekk mhux favuri jew kontra din il-skema. Inti proponi referendum. Ġifieri inti li kontra referendum għad-divorzju qed titħaq referendum, Deborah. Tajba di wkoll. Qed nitħaq tattika pwerili li tagħmel referendum. Tattika pwerili. Iktar tard matul il-programm kien hemm intervent telefoniku mill-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Laburista fil-Parlament Ewropew Joseph Kuxkiri li f'batti bekk ma' Roberta Metsola iddikjara li jixtieq jara lil Metsola tinqala l barra fl-elezzjonijiet ta' Mejju li ġej. Jekk hemm xi ħadd mill-kandidati nazzjonalisti li għandu jibqa' barra wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew li jmiss huwa Roberta Metsola. Sinjal li qed nagħmel xi ħaġa tajba mela Joseph. Hija li għamlet kontra. Sinjal li qed nagħmel xi ħaġa tajba Joseph u jiena gburija mix-xogħol tiegħi dil-ġimgħa fil-Parlament Ewropew. M'intix qed twaqqafni inti Joseph u l-partit tiegħek tibżax. Sarattant, mistoqsi jekk hux se jkun kandidat tal-Partit Laburista l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Joseph Kuxkiri ħarab milli jwieġeb.